bibtija jira ċepi minn fuq din il-paġna ta' Responsible Gaming Foundation. Segwa qed ngħidilkom attivitajiet differenti li tistgħu tagħmlu biex kemm jista' jkun ma noqogħdux il-ħin kollu fuq it-tablet, fuq il-konsol jew faċċata tat-television biss. Nixtieq li dak li ngħidilkom biex tagħmlu turuni li għamiltuh billi tibgħatulna xi video jew inkella xi ritratt tagħkom qed tagħmluh. Lesti? Biex jgħinna llum għandi lil Daniel ta' Danuzan li ħajurina se jiġri llum. Ġa faċli li tista' tagħmlu li tagħmel dak id-daqsxejn ta' cocktail frisk. Kull m'għandek bżonn ginger ale, ftit sparkling water, u mbagħad hawnhekk għandna daqsxejn frott. Lid-darba ħanużaw frawi. Tajjeb ikollna wkoll ftit silġ. Issa, irridu nkisru s-silġ. Nkisruh ejja. 1, 2, 3. Kisru. Issa, kissirna s-silġ, għamel is-silġ. Għabat ftit silġ u tfawġu l-pezza. Mux kollu, ftit, rekka. Għamilu l-ekka. U Mekka għanna s-silġ. Issa, għan itfa u ftit. Sparkling water. Itfa. It's my favorite. Your favorite, sparkling water. Dasek, bizzijiet. Issa, nitfa. Naqra minn da, ginger ale, għajċilu da. Ginger. Isa, iktar. Iktar. Għaxi fuq. Issa, naqbdu ftit stro. Wow, Victor, la. Issa, naqbdu ftit strawberries. Can I put it? Ejju, tista. Strawberries. This is Sayed, you're not Sayed. Dik li għab, niklu għadik. Ħab. Mux għamemla. Għamal, iktar. Issa biex nżejnu. Għara kif għad ġenis. Ek namlu għek, għara. Għek, għara. Għek, un batta fx namlu. Naqdu. Daqxej. Għawdu ftit. Jek għamilu ħara, ifjum, nista zejni ħna għara ħafna. U għemmek, għanna cocktail. Tetidu. Inti li għaw, għandu jena mela. Cheers. Mena għandu mena next ċipi, dak il-cocktail tagħna. Cheers. Thank you Daniel. Issek tafu tagħmlu xi wieħed intom ukoll. Batu għolna saħħa.